Long term test fuq in-Nissan Qashqai. Sissa f'dawn il-ftit xhur li ilha għandna tellajn ilha 6,900 kilometru qed naviċinaw 7,000, jiġifieri qed intu għax tagħmel. U fil-verità ħad tkun karozza li tkun diffiċli ħafna li nagħtu allura. Għax qed nifhmu għaliex hija tant popolari u tant nies imorru għal Qashqai bħala karozza ta' kuljum. Illum ħan nitkellem fuq ftit mill-esperjenzi li qed ikonna fl-użu ta' din il-karozza bħala karozza ta' kuljum. U l-ewwel wieħed li nixtieq nikkommenta fuq huwa l-luggage space. Id-daqs u l-aċċess b'tom tajbin ħafna importanti meta tixtra karozza ġdida dejjem għamlu wieħed minn daw il-mats tar-rubber għax jekk ikollok xi ħaġa imxarba jew maħmuġa għal inqas imbagħad kemm toħorġu u tlaħħalħu. Li hemm interessanti huwa li u ċatt allura biex tabbi l-affarijiet faċli ħafna, biss jekk ikollok xi ħaġa daqsxejn kbira hemm iktar spazju ġewwa. Jew tista' taħbi l-affarijiet jew inkella jekk verament għandek bżonn dak l-ispazju permanenti kull ma tagħmel taqla dawn iż-żewġ panels tħallihom warajk. Affarijiet oħrajn li żidnila huma il-mats imma għażilna set daqsxejn plastic auction durable. Għax din it-tip ta' karozza ħadd tmur barra fil-kampanja, tmur picnics meta jkun hemm ix-xita u t-tajna mhux għax qed tagħmel ħafna xita issa. Jew ma tiddejjaqx tidħol biż-żarbun bit-tajn u mbagħad kull ma tagħmel taqla u tlaħlaħ. Żidnilha wkoll dawn il-wind deflectors jien inħobb inpoġġhom fil-karozzi tiegħi għax jippermettulek li tiftaħ it-tieqa ftit ikollok daqsxejn arja u tevita xorta tal-wind noise u dak ir-riħ li jdejjeq. ċertu elementi ta' din il-karozza jivvizzjawni u ħandum biex naġġusta meta ma tkunx iktar għandi. L-ewwel nett dak l-electronic handbrake. Interessanti li inti wasalt tfejt il-karozza u dan japplika ruħu waħdu mingħajr ma tagħmel xejn. U meta tiġi biex tislaq tistart qed ingrana it-tieqa l-gas u jirreleasja waħdu wkoll. Ma kontx fan kbir tal-stop start għax dik il-fattur li l-magnet tintefa u tixħad tintefa u tixfa kien idarrasni ftit. Biss fuq din il-karozza la volja mill-faċilità li titfih ħallejtu mixawl u isni drajt. Ħadd gost imbagħad meta ħarist lej il-figuri tal-konsum għax l-iktar li rnexxi li neħdilha l-Qashqai b'20 euro diesel tatni kważi 250 kilometru li naħseb huma raġonevoli ħafna. Irnexxi li naġġusta s-sit f'driving position li għalija hija ideali, elevata lura għandek viżibilità tajba ħafna, għandek il-lumbar support, s-sit supportive u vera komdu, u fl-istess ħin għandek kollox madwarek. Għandek dan l-armrest qiegħed verament pożizzjonat tajjeb anke biex jagħtik aċċess għall-gear lever, ħafna u ħafna postijiet fej terfa' l-affarijiet. Allura għall-użu ta' kuljum, speċjalment kun anke l-familja kollha, kulħadd għandu fejn jpoġġi dak il-fixkun tal-ilma, iċ-charger u l-affarijiet kollha li nġorru magħna. Kif taraw, 6933 kilometru, hemm ħafna informazzjoni fuq dak il-panel hemmhekk, għandek perkażu kemm fadallek biex issu bil-fuel li għandek fit-tank. Biss imbagħad jekk titoglja għandek darba tibda s-suq, jurik it-tire pressure fuq l-erba tires, ħalli jekk għandek tire forsi daqsxejn qess mill-arja, tirrealizza immedjatament u tista' tkun tagħmel xi ħaġa fuq. U interessanti wkoll dan il-gauge li jurik il-ħin kollu kif fil-fatt qed issuq, jekk intix qed issuq bil-aqal ekonomikament. Darba tkun qed tqalleb fil-menu sibt buttuna mood lighting u rrealizzajt li hawn ħafna dawl sottili moħbi f'panels tal-karozza. U inti tista' taġġusta l-intensità ta' dak id-dawl. Allura meta ssuq il-karozza bil-lejl tikkrea atmosfera verament sabiħa. Il-Qashqai karozza vera faċli u ħafifa biex issuqha. Fil-parking għal volja karozza daqsxejn kbira wkoll ġeneralment ma jkollokx problemi, wara huwa kemm xejn imdaqqas, allura tiġi tiddependi ftit fuq il-parking sensors. Fil-każ ta' din il-karozza jkolli sospett li daw ġew installati aftermarket lokalment u forsi il-grad tagħhom mhuwiex perfett. Allura kien hemm xi żewġ okkażjonijiet fej il-karozza tkun maħmuġa ħafna u meta mpoġġiha reverse u ħan niddependi fuqhom nirrealizza li reading tagħhom mhux tajjeb jew jagħtuk bleed kontinwa jew ma jaħdmux. Allura trid toħroġ mill-karozza tnaddafhom u mbagħad tagħmel manuvri. Ikolli ngħid l-esperjenza sissa hija waħda pożittiva immens, anke fejn tidħol id-dehra tal-karozza kull darba nieqaf nipparkja x'imkien, dejjem nirrealizza n-nies qed iħarsu lejn il-karozza x'dan il-mudell shape il-ġdid huwa verament attraenti.
Issa li għan qosuwa li neħduwa wahda sasqalija. Għalli naraw eżattament il-karozza f'dawk id-distanzi b'sewqan bispid elevat u b'neċessità kbira ta' użu ta' spazju kif fil-fatt tipperformja.